Olandiż ta' 42 sena minn San Juan kellu jittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei wara li qala daqqa ta' sikkina fin-naxxar. Il-każ seħħ l-erba' l-ħin ta' nofsinhar f'appartament fi Pjazza Toni Bajjada in-naxxar meta xi raġuni l-vittma ddabbar daqqa ta' sikkina bl-aggressur jaħrab minn fuq il-post. Il-pulizija marret minnu fih fuq il-postu mill-investigazzjonijiet irriżulta li raġel daħal fir-residenza waqt li ġewwa kien hemm Olandiż ta' 42 sena u Franċiża ta' 29 sena. Allegatament ir-raġel rabathom talabhom jagħtuh xi flus u affarijiet oħra filwaqt li beda jeddithom barma tan-nar kif ukoll allegatament ta' daqqa ta' sikkina lill-Olandiż. Wara li seraq ammont ta' flus u oġġetti oħra huwa ħarab minn fuq il-post. Fil-pront waslu tim mediku tal-ambulanza li ħadu lill-vittma l-isptar għal aktar kura filwaqt li ġew imsejħa wkoll l-assistenza tal-pulizija. Ir-riżulta li r-raġel ġie ċertifikat bi ġrieħi ħfief filwaqt li l-mara li ttieħdet ukoll l-isptar Mater Dei sofrit minn xokk. Ftit tal-ħin wara l-uffiċjali ġew notifikati li fit-triq San Pawl fin-naxxar stess kien hemm persuna li kienet taqbel mad-deskrizzjoni tal-aggressur. Il-persuna mwaqfa ġiet identifikata bħala żagħżugħ ta' 26 sena mis-Serbja, residenti in-naxxar stess. Filwaqt li s-suspettat ġie arrestat mill-pulizija fil-vettura li kienet bla pjanċi tar-reġistrazzjoni instabet sikkina fost oġġetti oħra. Intant is-serb ittieħed id-depow tal-pulizija għal aktar investigazzjoni filwaqt li nħatret inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Rachel Montebello.